Din hija Ramona Borċ li bħala parti mit-teżi tagħha kellha tagħżel komunità ma' min tagħmel proġett artistiku. Ma' TVM News stqarret li fil-bidu kellha f'moħħha ideat varji, iżda l-intenzjoni kienet li ssib grupp li s-soċjetà turi stigma fil-konfront tagħhom. Waslet għall-komunità Santa Marija f'Ħal Farruġ bl-esibizzjoni A Colorful Shade of Black. L-isem huwa paradoss li jirrifletti l-fatt li residenti tal-komunità irnexxilhom isibu l-kuluri fl-iswed li, kif qaltilna, kienet sfida lihom. Li ħafna minnhom qatt ma kellhom background fl-arti, so il-fatt li kellhom every Wednesday jikkontribwixxu ikollhom engagement f'sezzjoni tal-arti kienet għalihom daqsxejn xokk. Ovvjament kien hemm l-element ta' biża' li jisma' aħna maħniex up to standard. Fost ix-xogħlijiet tar-residenti waħda li spikkat kienet ta' Jamie Zammit ta' 30 sena u għażel li minflok Pitter jaħdem bit-tafal u spjegalna l-arti tiegħu biċċa biċċa. Line il-blu tirrepreżenta l-passat tiegħi. Rajt ħafna affarijiet f'ħajti u għamilt ħafna affarijiet. Line l-orange tirrepreżenta l-preżent u l-futur tiegħi. Fejn nixtieq nasal, it-toqob li għandhom ġo fiha birrepreżentaw naqa l-passat fejn kont naqa passiv għal ċertu affarijiet. Illum il-ġurnata sibt iktar il-voċi tiegħi. L-idejn u f'qin jirrepreżentaw konvulsjoni li kelli. L-idejn moqodin dawk primarjament kienu jirrappreżentaw lil-ħuti. Illum il-ġurnata jirrappreżentaw ħafna iktar imma. Ashley Kumbo li jieħu ħsieb il-komunità qal li t-terapija li offrit din l-esperjenza hija differenti mit-terapija li mdorrijin biha. Ġaħna terapeutikament isu Malta mdorrijin illi inti tmur tpoġġi bil-qiegħda, titlaq li għandek tħoss, issib min jisimak imma saret biss bil-kliem. Setgħu jesprimu permezz ta' proċess ukoll riflessiv. Dak li huma jkunu qed iħossu fil-waqt li programm bħal Santa Marija għandu r-riġidità tiegħu, setgħu jesprimu permezz ta' proċess ukoll riflessiv. Dak li huma jkunu qed iħossu. Il-pubbliku huwa mistieden jara x-xogħlijiet ta' 19 resident illi qed jesibixxu xogħolhom. L-esibizzjoni se tagħlaq it-2 u 21 ta' Lulju.